F'konferenza tal-aħbarijiet li matula attakka tmexxija editorjali tal-Istazzjon Nazzjonali, id-Deputat Nazzjonalista Clyde Puli iddefenda n-nuqqasijiet ta' Simon Busuttil u Claudio Grech. Puli għamel referenza għal deċiżjoni tal-Awtorità tax-Xandir li mmarkat nuqqas dwar meta kien irrappurtat inċident fil-Parlament bejn id-deputati Marlene Farrugia u Joe De Bono Grech. Iżda mbagħad esprima l-fema li l-PBS ma kellux jirrapporta meta Simon Busuttil ħalla r-Reġina tistenna. Skontu lanqas aħna ma kellna nirrapportaw dwar dan. Onorevoli, bl-istess argument tiegħek allura l-PBS għamel ħażin illi ma rrapportax il-fatt li l-kap tal-Oppożizzjoni ħalla r-Reġina lampa stampa u mar lejn il-Kanada. Il-kap tal-Oppożizzjoni ma ħallix ir-Reġina lampa stampa, fil-każ għamel ħażin minn bħas Super One rrapporta dak il-każ. Iffaċċjat bil-fatti dwar kif il-majesta tagħha baqgħet tistenna lil kap tal-Oppożizzjoni fil-Palazz ta' San Anton, Clyde Puli prova jbenġilha. U ma kienx hemm ftehim mill-naħa tal-Oppożizzjoni li se jkun qiegħed hemmhekk dakinhar ma saritx dik il-komunikazzjoni. Hemm numru ta' każi oħra fejn it-tmexxija editorjali tal-Istazzjon Nazzjonali ta' bħalissa baqgħet il-bogħod minn dawk li setgħu jidhru argumenti politiċi partiġjani, iżda għax fiċ-ċentru tagħhom kien hemm il-Partit Nazzjonalista Clyde Puli mal-mentax. Staqsejnieh fuq meta Claudio Grech qal fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li ma ltaqax mal-protagonist fl-iskandlu taż-żejt u wara rriżulta mod ieħor. Skont Puli dakinhar Claudio Grech ma gidibx. Jekk hija kwistjoni ta' news value, il-PBS laqqas mar-rapport tal-gidba ta' Claudio Grech qudiem il-PAC x'tikkummenta dwar dan. Għamel ħażin ukoll? Il-każ ta' Claudio Grech ma kienx gidba. Intant Puli attakka l-Istazzjon Nazzjonali li fost oħrajn għadu mmexxi minn persuni li nħattru fil-kariga mill-Partit Nazzjonalista. Staqsejnieh għandux fiduċja fihom. Għandek fiduċja f'Anton Attart u Tonio Portuguese? Anton Attart għandu fiduċja fih il-Gvern Laburista għal żammu hemm. Tonio Portuguese? Għandu fiduċja fih il-Gvern Laburista żammu hemm. Thank you. Intant il-PBS ħadd deċiżjoni tal-Awtorità tax-Xandir innota li din ma kienitx unanima u ġiet deċiża miċ-Chairman tal-Awtorità. Il-PBS irrimarka li din kienet l-ewwel darba fl-aħħar sentejn u nofs li l-Awtorità sabet dak li hija sejħet nuqqas serju fir-rapportaġġ tal-aħbarijiet. Il-PBS żied jgħid li fl-ebda mument l-Awtorità ma sabet in-nuqqas gravi ta' żbilanċ jew ta' ksur tal-liġi tax-Xandir. Fil-fatt l-Awtorità ma ordinat l-ebda rimedju f'dan il-każ. Fid-deċiżjoni suġġettiva tagħha l-Awtorità qalet biss li l-PBS kellha tirrapporta b'aktar immedjatezza dak li ġara fil-Parlament.